Ecco, bi piacir, i ritorna s-sġu ta' depu fil-fattu kol. Fussiġu ta' depu għandi persona li għattilkom qabel, persona speċjali, persona li għanna ħafna nitkellmu magħha, dejjem importanti, mod pożittiv, għaliex jindejmek nemmenax fil-ħajja bil-forsi tkun pożittiv. Naddu minn ħafna affarijiet, imma l-importanti li tkun pożittiv u jien nipprova natwa. Forsi intikom naqra hekk minn għaddiena li xi kultant tant jiġulek affarijiet fil-ħajja ma jekk taħseb u tqum il-ġurnata u taħseb pożittiv, forsi affarijiet sbieħ jiġuk ukoll mal-ġurnata tiegħek. Jiġifieri importanti natwa kemm issa jkunu nkunu pożittivi. Nagħti merħba lil ħadd li f'Andonia! Kif aħna? Rajt. Għam tikbew sagnera tajtilek l-ewwel ma ġentilek quddiem Malta u dex kollu li tolbok tpoġġi hemmhekk. Is-siġra depp huwa kollu tiegħek. Nista' ngħid li inti f'din edizzjoni huwa l-ewwel persuna li żanżat l-siġra tad-depp. U bir-raġun għaliex hawn xi ħadd li xtaq jgħidlek xi ħaġa wkoll, jiġifieri ejja nabdu minn hemm. Mela, din is-sena żgur li kienet sena sabiħa imma sena diffiċli u koll. Naqam ħalta. Kif ikollu kulħadd wara kollox, imma tiegħek kienet imħalta mhux ħażin. Jiena biex nirrakapitulaw wkoll in-nies, sfortunatament liftilhom ukoll u l-oktok f'inċident. Ta' traffiku. 6 months ago. Qasem kliem fil-verità, speċi timbidel, ħajtek timbidel. Imma kif qed inti tajjeb kif introduċejt inti li tibqa' tħares lejl pożittiv, qatt fadalli l-missieri u ż-żgħir u r-raġel issa, ħoss nistrampa ngħidlu r-raġel, u tittejx għalihom hu. Tittejx għalihom. Li ġara li inti ovvjament qed tgħid ħatek stramba x'inti żewwiġt. Iwa, assemmejt. Żewwiġt iwa. Il-parlamenti kienu koll hemmhekk u hemmhekk kienu għawri t-tefti kollha xi ġmien. Kienet ġurnata speċjali mimli emozzjonijiet, naħsebux. Le, kien ilna naħdmu għalija 3 snin. U blajnuna talla ġifiri xorta nexxina kienu ġurnata sabiħa. Kelli dak kollu kif pjanajt, etc., apparti l-iktar żewġ minnis li xtaqt li jkunu hemm ma kinux, però l-kemm ma kunix hemmhekk fiżikament żgur kienu miegħi. Żgur. Sejthom ġurnata sħiħa huma speċjali naw diħla l-Knisja. Dejjem kon noħlom bihom li jkunu ħdejja. U dak il-ħin jiena u diħla. Ma tibżax mill-kelb. Le, qas xej, ħani. Kompli, le, jiena u diħla, ħassejthom hemm. Kienu miegħi. So, u ma permettew dik il-ġurnata li ssir. Għax jiena bdejt naħseb li at that time kont qed naħseb li waqaf kollox, etc., mu ma permettew il-ġurnata li ssir. Kienu jafu kemm konna looking forward għalija. Jiena għandi filmat esklusiv ukoll. Daw li qed jagħmlu tat-tieġ tiegħek. Ħana naħlu l-ewwel darba mela jiena. Esklusiva lik ukoll, esklusiva lina u ħana raw ukoll diversi nies ukoll li kienu preżenti f'dat it-tieġ. Għandna nagħmlu flimkien. Andonia, ftakar f'proverbju Ingliż li jgħid behind a successful man, there's always a woman. Allura inti sa tkun id-del tiegħu. Inti sa tkun il-forċina tiegħu erfgħu it-tabija ta' xulxin. U hekk li hekk kapaċi tmutu għal xulxin, allura tirnexxu.
Andonia, kodan iċċurket bħala sinjal ta' mħabti u ta' fedeltà tiegħi lejn. L-isem tal-Isir, tal-Ibn, tal-Ispirtu Santu Amen. Kont sabiħa, permettili najlek, vera? Thank you, thank you. ċaħġ uħra u kolli ġid dik il-ġurnata speċjali. Itti kont kanta? Iwa, kont inkanta. U palma kważi għaf kullħat, issa xtaqt nagħmel dik id-diska għal-jum. Id-deċidejni għal-ħar 2 months. Għaxom mo kienet tajdlek biex kantala fil-funeral? Iwa, l-mami dejjem meta konna naqbdu s-suġġett kienet tajdli, ara jekk xi darba mmu trid lilek tkantali, konna jgħidilha maq tagħha. Għax konna naf li mhux ħassir, stuwa emotional. Qas ikollok moħħda, qas kun taf jekk hux qed tgħix dak li naħseb wara kemm ħadd tkanta. U ma miltix dakinhar ovvjament. No. Imma milta fit-tieġ tiegħek. Imma milta fit-tieġ tiegħi. L-mami il-kant kien ifisser ħafna, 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 ħafna lija. Fej kelli opportunità qatt ma telfitil, ġifieri dejjem konna niġru, dejjem flimkien, twassalni għal lessons u hekk. Allura kif ġiet ngħidu kif ġiet ngħidu l-opportunità vera xtaqt nagħmilha. Għax naf li xi ħaġa li dejjem xtaqgħu li kieku baqgħu ħajjin xorta naħseb xi mod ridiet ningħmel, ridiet ninkanta dakinhar. Allura tipo we decided li nagħmlu lila fim tal-jum. U għamilt? Għamilt Angels. Kantajt Angels. Mela għafri mkien. Yes. Tejt nadu l-memori. Għatara u kolla l-ewel darba u jina. Iwa. Jina għamil għamil għafx kamil darba mija, ku kull darba li rajta. Għamil sentiment għamil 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 Għawnek bitkejna l-kulħat, eh? Għalli ġanna, presidenti tal-na kulħat jikti. Imna l-rajtu xie 7000 darba jena, ħankun onest. L-għamil ta' posta. Intlawel darba jtu, grazzi u kol il-darsa, kulina u kol il-li tana dak il-filmat, bil-permess, ovvjament. Ħafna emozjonijiet, vera, u biex inkomri ma daw l-emozjonijiet, vera. Inti personali, vera, għallimtni ħafna. Għallimtni l-ħajja tibqa' dejja, u għallimtni wkoll biex il-persuni li nħobb ngħidilhom grazzi kull sekonda li nista. Tittapprezza l-persuna kwalunkwe il-ħin kollu. Sens qatt ma tinsa tajjeb il-persuna tagħmel miegħek anke jekk ikun forsi naf xi klexi żgħar dejjem ara li tajjeb li persuna tagħmel miegħek. Għax qas tkun taf mhux ħajjiġri minnek fis-sens. Dejjem tittapprezza l dak li jkun. Dejjem, dejjem, kwalunkwe ħin. U wara di, tittamilli weda, u żgur li jommok u ħajdu pjaċi li titterġi bda tkanta. X'taħsbu? Eh?
Provaw. Tajjeb. Le, go. Għaddi persuna qalbek ħafna tu għamerħbanna lil-kajli illi. Lallo. Maħaltlix. Maħaltlix bħakab. Hej. Poġġi. Kajli kajt il-bridesmaid tijak u xaħġek sabiħa lix. Meta darba zminilu kenna lil-Kajli u konnu kienu jġibuħ bib maħħum l-ewwel ma ġabet il-Andonia, jiet il-Andonia miegħi u għamli ta' ċara u llum l-istorja dal-kontra. Law Kajli għandi ittra li kitbi ta' Kajli stess u din l-ittra mhux ħa taqra inti ovvjament ħa naqra ħilek jiena, tajt xi ħaġa hekk. Lill-Aziża Andonia tiegħi. Loħt laqgħet ma' kelli. Andonja, inti l-persuna li ġiet bis-sima fuq wiċċ kulħadd. Inti li taf tħobb u li taf tisma'. Inti persuna li tfisser għal ħafna nies u kulħadd jafek bħala persuna ta' qalb kbira. Minkejja il-piż li waqa' fuqek f'daqqa waħda, b'laqgħet ksibt, xorta tagħmel minn kollox biex tgħin lill-min ikollu bżonn l-għajnuna tiegħek. Inti verament persuna speċjalissima. Din is-sena ma kienx faċli, anzi fil-verità kienet sena diffiċli ħafna lik. Fejn kien hemm nikhet u anke feħ. Ħanet kif inhet itlef l-ommok u l-oħtok, ħabta u sabta kienet esperjenza vera kbira. U kera biex temmen. Kellek momenti li verament sbieħ ukoll. Ta' meta żewwiġt fis-7 ta' Settembru fejn ġejt issa Mrs. Zara. Ħadgost ħafna li kont miegħek f'dil ġurnata. Tant mistennija minnek. Paxxejt immens meta smajtek tkanta, fejn qabbadt il-kulħadd bard kbir biżbuħija ta' vuċi u kanzunetta li għażilt biex tiddedika lill-ommok u l-oħtok. Kont kburija ħafna bik li nnexxielek taqsam xi ħaġa emozzjonali man-nies li tant tħobb. Andonja meta konna żgħar ma konniex tant nigwalawha, peress kont nħoqgħata meta kont narak. Illum il-ġurnata meta narak inħoss ferħ enormi. Ferħ ġo qalbi. Għax verament, int fisser ħafna lija. Int loħt li qatt ma kelli. Int speċjali immens. U nħobbok ħafna. Ma nafx nagħmel minn ngħidlek. Nix ngħidlek ukoll, u bħalma dejjem ngħidlek li inti qatt m'inti waħdek. U li jien ħankun dejjem għawalik, Aziża tiegħi. Nħobbok immens. Min għant il-bridesmaid tiegħek, Kajli. Għalli għandna xi rigali. Grazzi ħafna Andonja kienet magħna, grazzi wkoll lil Kajli. Skom żewġ taħwa vera, hekk, qabdu jdejx xulxin. Għanħalli l-Kajli u kol t-kalma għalli nisimar fuċ daħħa tart u kif għadna u nalaq bija jiġi xieġi għafi konna differenzi fil-ħajja naf ma naqblux ma naprezzaw li xulxin kull sekonda għalli xdil ħajja mislufin. Grazzi li l-kom. Naddu għal-ġojlerija, grazzi mraħi.